Jiena iddeċidejt li f'di sitwazzjoni jiena kont l-uniku membru tal-Kumitat il għaliex il-kap tad-Dipartiment tal-Malti ex officio qiegħda fl-istatut jifforma parti mill-Kumitat. U allura ħassejt illi kelli kemm id-dritt kif ukoll id-dover illi insejjaħ laqgħa ġenerali straordinarja. It-talba ntlaqat b'mod straordinarju, jiġifieri kien hemm numru sabiħ ta' nies, u forsi iktar sabiħ minn hekk kien hemm f'dak in-numru kbir ta' nies illi attendew kien hemm numru minnhom illi kienu lesti jagħtu sehemhom f'kumitat ġdid. Bdejna mbagħad iltqajna l-ewwel darba u ovvjament irid jinħatar xi ħadd President. U donnu ħadd ma rieda din ta' President u niddiskutu fl-ewwel laqgħa u fl-aħħar spiċċajt illi aċċettajt ħanajtek illi nkun il-President tal-għaqda wara 4 snin u jibqa'. Kien hemm grupp ta' qabilna, niftakar sew kien hemm ċertu wieħed Mario Costa, kien hemm ieħor Mario Falzon mill-Belt u kien hemm ċertu wieħed kuljum Katania li kien qed dawk it-tnejn kienu jistudjaw il-Malti Honors. Kien hemm ieħor Katania kuljum mill-Ħamrun mid-żgħir apparentament, imma dak kien qed jistudja Honors Taljan, imma kien jinteressa ruħu ħafna fil-Malti. Dawk it-tlieta kienu ħabbrieka ħafna. U meta bdejt jien huma kienu l-aħħar sena u rridu jrawmu grupp żgħir biex inkomplu tal-inqas għal sentejn jew tlieta. U jien kont wieħed minn dawk li aċċettajt. Waħda mill-isbaħ memorji naħseb tibqa' ta' meta fi żmien il-miliet, fi żmien il-Christmas on campus, meta konna nġibu l-fire engine fil-quad ġifieri, ħafna pras faru, ġifieri biss dak li jkun jara fire engine dieħla. Il-koordinazzjoni tal-eli ħalli għalih. Però għalija l-ikbar sens ta' sodisfazzjon kienu tnej. Meta infetħet is-sala ewlenija tal-Università Adu Nur Temni Żammit u naturalment it-twaqqif tal-Mafkar ta' Dunkalm. Għaliex qed insemmi il-Mafkar ta' Dunkalm? Għaliex dak kien ħass min sħaħ ta' xogħol ta' ppjanar imma fl-aħħar sar. Waħda mill-isbaħ memorji li għandi naturalment hija tal-meta organizzajna il-Kungress il-letteratura Maltija mis-snin 60, mis-sittinijiet l-hawn. Ir-rabta tal-awtur ma' soċjetà. Kienet l-ideja tal-professor Vefriġini mill-ġdid li nagħmlu dan il-kongress, għamilnieh konna ġol Ħaland Hotel u attendew ħadu sehem fih l-aħjar imħuh. Naħseb kuntent ħafna bil-pubblikazzjoni tal-għaqda, bil-mod ta' kif irnexxilna nqajmu leħen il-Malti, bil-mod ta' kif bdiet issir l-għażla bil-kriterji li introduċejna fl-għażla tal-kitbiet. Bil-fatt li rnexxilna norganizzaw korsa kitba kreattiva żgħażagħ għall-ewwel darba li baqa' jitella b'mod konsistenti sal-lum il-ġurnata. Il-fatt li kelli dawk l-istudenti miegħi jaqblu miegħi. Nagħmel dal-ġid. Inxeret il-Malti, il-kelma Maltija, fost studenti li kont qed nara il-futur tagħhom jagħtu kontribut lill-laqda li mhux l-laqda Maltija biss, il-Malta kollha. Jiena lija dak li kbar sodisfazzjon. Aħna bħala studenti ma konniex nieħdu ħsieb il-leħen il-Malti. Il-leħen il-Malti kienu jieħdu ħsiebu biss il-professur Akulina u l-letturi li kienu jarmu. Pass konservattiv mill-lum ngħidlu jiena iż-żmien fil-fema tiegħek kieku stajna nkunu involuti aħna bħala studenti wkoll kienet tkun ħaġa tajba. Naħseb ma kienx hemm ħiel ta' x'għandha tkun definizzjoni tal-għaqda issa li l-bijaj ma baċ dak li kienet. Kien hemm żmien fejn ma kienx jiena żmien
fl-università, bla xogħol ġifieri kważi. Għalet jiena rajtu barka minn għalax nagħmel barka. Għax il-bija ġiet ikkonsidrata bħala digri li ma twaslek inti darba. L-Ingliż kien maħbub ħafna. U ma għandna xejn li bl-Ingliż ikun maħbub ħafna, ma ħafna drabi ħassejna li l-Malti kien qed jitwarrab. U llum ovvjament kien ħossu għafta diktar. Ma l-problemi endemika kienet diġà il-bażi. Ovvjament problemi bħal liġijiet li waqfuk milli inti għaxwament esprimi ruħek fl-iktar mod liberu possibbli. Dak huma affarijiet li kienu jaffettwawna. Meta għadni niftakar li jenna t-tela nġib li għajt l-missiera kittik it-takki ġabitom li filsa. Għattel inti tarġ differenza bej takka u filsa. Għadni niftakar li kien talabni t-taċċi u ġibtlu t-takki. Ma semmijilkom forsi, għadni niftakar. Jow bil-kontra, għadni sissa ma nafx talabni u ġibtlu, ma kienx ħagos ħafna dak il-ħin. Ma il-reazzjoni tiegħi ma' Duncan kien iktar waħda ta' ħbiberija mill-aħħar oħra. Konna nċajta ħafna flimkien, konna biex ngħidlek u kien naħalli fidejna. Għadin ma kienx bniedem illi ma kienx jikkmanda bħalma kien kull rispett Giuseppe Akolina, kemm jikkmanda b'mod tajjeb ta' vodi ma ngħidx ħażin. Ma kien iktar bniedem illi jitlaqna fidejna. Ngħidulu ħanamlu hekk Duncan. Merba biku mexxu, kunu bil-kien. Il-Prof Friġieri, ngħidu, il-Prof Friġieri isu missieri fil-lingwa Maltija. Jiena demek istu, jiena sallum il-ġurnata il-Prof Friġieri għandi rispett kbir leh. Għaliex il-Malti, il-Prof Friġieri mhux iħobbu ma jħobbu passjoni kbira. U allura jekk kellu xi ħaġa li aħna li lilna tagħna anki bħala studenti tiegħu kien dik il-passjoni, dik l-imħabba għal-lingwa sabiħa tagħna. Minkejja d-dera komposta u serja ħafna ta' Bernard, u xamen dok il-par mustaċi. Sirt nafu ħafna bħala persuna umana ħafna, li empatizza ħafna ma dak li jkun, li jħoss ħafna għal dak li jkun, u bħala persuna ċajtira, li forsi ħafna studenti għall-ewwel ma jkunux jafuh b'dak il-mod, imma eventwalment għandha tidra taħdem miegħu u tirrealizza li fih persuna ħabib li kapaċi jissapportjak ħafna, li jisma' ħafna. Akolina għalija huwa personaġġ kbir ħafna su missieri. Anke jekk il-proġetti li kellina għal-letteratura ma kienx qabel magħhom. Ma pjaċir, però nirringrazzja l-Alla u mbagħad lilu li jagħmel hekk. Fajti rajt ħafna drabi xi ħadd rafani minn xari u kien għandna l-imbiri kanzana minn xisbar. U ma rridx emmejs fil-letteratura. Kien jaħseb li letteratura diskors, se forsi li hu veru u li jista' ma jkunx veru. Tatni esperjenza kbira għal-mit ninħobb lil Malta ma kif kitib li Oliver Friġieri f'wieħed mill-kotba tiegħu kien isir żball fi ktib tiegħu il-ktib tiegħu ta' wara fil-Parlament ma gidux juri. Fi gżira ta' Parsi jikbru fjuri, skont kif tgħidha. Fi gżira ta' Parsi jikbru fjuri, jew fi gżira ta' Parsi jikbru fjuri. Sensiela ta' novelli, u fid-dedika tiegħu għamilli biex tibqa' tħobb lil Malta minkejja Malta. Lili għenitni anka fit-tmexxija ta' dipartiment. Għalix le. Kultant l-enerġija u sens organizzattiv ta' żgħażagħ jgħalmu anke lil minu ikbar minnhom kif ċerta impenn organizzattiv jista' jibda minn idea u jispiċċa mwettaq b'mod sħiħ. Tatni anke, pereżempju, li nonħu sieb leħen il-Malti. Għamilt ħafna ħbieb ma' abbonati, ma' kittiba, kont nistidinhom, pereżempju ċertu kittiba. Min jaf kemm ġibt il-Francis Ebejjer għal aħpirlu, alright. Min għalija anki dan Anton Buttigieg.
Oħrajn kont iġibhom jagħtu lectures lill-studenti. U dan kollu breħiet il-kontatt illi kont nieħu mill-laqda tal-Malti permezz ta' dan.